Fl-isfond ta' xhieda xokkanti li smajna tul il-jum tal-ħamis fil-qorti, il-Prim Ministru Robert Abela għadu ma qal xejn, mhux hekk biss fil-Parlament Malti, għatem min kien jaf kollox. Robert Abela għadu ma qal xejn. Għaddi ġurnata. Toħroġ aħbar bħal dik, nirrealizzaw li fil-Parlament tagħna għandna persuni li kienu jafu bl-assassinju ta' ġurnalista Daphne Caruana Galizia, għandna lil Keith Schembri li għadu barra jiġri mas-saqajn, meta kollox jindika illi mqar investigazzjoni jinġabar u ssir investigazzjoni bis-serjetà u isma' ġara xejn. Il-Prim Ministru biskit tiegħu qed irendi lilu innifsu kompliċi. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kienet jiġi intervistat fuq Net Television wasaħa illi grazzi għal ħidma sfiqa tal-Partit Nazzjonalista u s-soċjetà ċivili pajjiżna kiseb riżultati. Dan grazzi wkoll għal perseveranza, mod speċjali meta l-Gżejjer Maltin bdew iħabtu wiċċhom ma' kriżi politika meta feġ biċ-ċar illi Kastilja inħatfet mill-kriminalità organizzata. Adrian Delija qal li b'umiltà il-Partit Nazzjonalista għandu jilqa' ir-riformi tant meħtieġa sabiex il-partit verament jiġġedded. Huwa kompla jgħid li dan it-tiġdid imbeda għal ġid taż-żgħażagħ u l-anzjani tagħna għal ġid tal-ħaddiema Maltin u Għawċin. Hemm xogħol lest biex il-Partit Nazzjonalista juri li għandu idea taħjar mill-Gvern u iktar preparat mill-Gvern, għandu iktar alternattivi xofri liż-żgħażagħ tagħna, lill-professjonisti tagħna u jserraħ moħħ il-ħaddiema tagħna Maltin. Adrian Delija qal illi l-Partit Nazzjonalista jinsab preparat b'aktar alternattivi sabiex iserraħ moħħ il-poplu Malti u Għawċi bi pjanijiet ċari ħalli jissaħħu u jiġu kreati industri u servizzi għal ġid komuni.